Il-Hobz Malti huwa l-aqwa ħobż tad-dinja. Fil-verità, biex tagħmel ħobża Maltija ma trid xejn. Ilma, tqiq, melħ u ħmiera. Allura x'għandu speċjali? X'jagħmlu daqshekk tajjeb? X'jagħmlu jqarmeġ minn barra u artab minn ġewwa? Il-ħobż tal-Malti jiġi tajjeb għax tħallih 4 sigħat jistrih u tqalbu kull-kwarta b'att minn hemmhekk iddaħlu fil-fond tal-ġebla. Jingħad li l-ewwel nies li qattu żgħu l-ħmiera mal-ħobż kienu l-Eġizzjani. Bdew bluża ta' ħmiera selvaġġa li iżda kienet tagħti riżultati differenti kull darba. Imma ta' dan sabu tarfu wkoll. Huma u jagħmlu l-ħobż kienu jerfgħu ftit aġina fil-ġenb li tkun iffermentat kif suppost. Imbagħad jibqgħu jużaw dik l-aġina u jħaltuha mal-kumplament. Imma l-ħobż iħaxxen. Il-ħobż iħaxxen iżjed minn karbohidrati oħra bħall-patata. Fl-istess ħin iżda il-ħobż Malti m'għandu l-ebda żjut jew xi ħam żjut. L-unika problema hi li kif tibda tiekol ma tkunx tittieqaf. Kull ġimgħa f'Malta jinħadmu ma' 700,000 ħobża, 100,000 kull jum. Trid tqis li għall-kuntrarju ta' ħafna prodotti oħra, il-prezz tal-ħobż Malti baqa' fiss. Vera li x'kien xi ftit, imma b'19 ċenteżmu x'tixtri. U għandek il-kumdità tal-van wara l-bib. U jekk ma tinsertax, tastrid biex tmur għandu stess. Kollox hawn 175 fon f'Malta għawdex, kważi 3 fran għal kull raħal. Bħal qormi biss ilaħqu mal-45 furnar. Tant li ħal qormi kien sar magħruf bħala Casal Fornoro fi żmien il-kavalliri. Il-kavalliri kienu jieklu l-ħobż tal-Malti. Skont l-istorja, l-ifran ta' ħal qormi kienu jbijaw il-ħobż lill-kavalliri fil-bereġ, fil-palazzi, fis-sagra infermerija. Maż-żmien, il-kavalliri kellhom l-ifran tagħhom u l-fosos tal-Furjana u ta' Sant'Irmu kienu jintużaw biex jaħżnu l-qamħ. Skont l-istoriku Karmel Kassar, sa mill-Medjuevu, il-ħobż kien l-ikel bażiku f'Malta u hekk baqa' sal-bidu tas-seklu 20. Il-ħobż kien jitqies bħala grazzja minn Alla. Tant li fl-antik, meta persuna kienet taqta l-ħobż fit-tnejn, kienet tagħmel sinjal tas-salib bis-sikkina qabel ma tqattaħha. Il-ħobża issa jagħmilha sar fuqha biex il-bambin dara jagħmel ikattara. U tagħha biċċa ħobż fl-art tiġbora, dusa u terfaħħa. Daqshekk kien jitqies bħala oġġett sagru l-ħobż. U sal-ġurnata tal-lum, il-Malti għadu jgħid li ma jaħdem għal xejn ħlief biex jaqla ħobżu. Waħda mill-kwalitajiet tal-ħobż tal-Malti li jibqa' tajjeb għal bosta ġrane. Bejnietna kif jibda jixxetta jiġi iktar tajjeb mixwi. Biex ma jintremix, dejjem tista' xxajbu u tagħmel pudina. Imma l-aktar mod popolari kif tittikel il-ħobża Maltija hija biż-żejt. Mela, bella kitta dan. Bella fiż-żejt u l-ħal. Naqra bżar u melħ, xi naqra ħabaq jew nagħnieh, u mbagħad tgħid li x'għandu speċjali il-ħobż Malti.
Dan il-programm ġimi ġupli l-kom minn Crystal Finance Investments Limited.